Mewġa ta' emozzjonijiet. Hekk iddeskrivew l-esperjenza tal-miscarriage numru ta' personalitajiet li propju għaddew minn din l-esperjenza kera f'ħajjithom u qasmu l-ħsibijiet tagħhom hekk kif l-erba' filgħodu skatta l-proċess ta' konferenza nazzjonali biex f'pajjiżna jiġi introdotta l-ewwel darba il-miscarriage leave. Dan qed isir wara li fl-aħħar xhur il-Prim Ministru Robert Abela nnifsu kien ħabbar li bdew diskussjonijiet dwar dan is-suġġett. Fil-bidu tal-proċess tal-konsultazzjoni, Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali NDLUL spjega li lan wara din il-konsultazzjoni u biex jinstemaw kemm jista' jkun persuni li kapaċi jkontribwixxu fid-diskussjoni fosthom ġenituri, għaqdiet imsieħba soċjali u anke professjonisti. Is-Segretarju Parlamentari sostna li l-ammont ta' nies li resqu l-qudiem f'dan il-qasam kien wieħed impressjonanti u kien għalhekk li ħabbar li se jkunu qed jiġu organizzati laqgħat ta' konsultazzjoni oħrajn biex jisimgħu lil kulħadd. U tenna li l-korrimenti fit-tqala kien suġġett li ħadd ma kien jitkellem dwaru. Dan minkejja li l-istatistika f'dan ir-rigward tajt li l-każi ta' miscarriage jammontaw għal kważi 1000 fis-sena. Hawn intqal kif Malta għandha tkompli tkun fuq quddiem net tad-dinjità tal-ħaddiema kemm għall-om u kemm għall-missier. Dr. Ellul spjega li l-ispejjeż tal-lif se jkun qed jerfa'hom kollha l-Gvern u mhux se tkun qed issir distinzjoni bejn il-proċess naturali ta' tqala u dak bl-IVF. Bħala Gvern qed nibgħatu messaġġ b'saħħtu illi iva s-soċjetà qiegħed hemm, in-nazzjon qiegħed hemm biex dak li jkun intuħ id-dritt li jipproċessa dik it-trawma li jkun għadda minna u l-ura nħares il-qoddim, dan illum kien il-punt ta' tluq, nħares il-qoddim biex inkomplu, niddialogaw, inkomplu il-konsultazzjoni biex f'pajjiżna nerġgħu nikdbu l-istorja u nintroduċu dan il-miscarriage leave. F'din il-konsultazzjoni tkellmu żewġ personalitajiet li qasmu l-esperjenzi tagħhom brabta ma' miscarriage, fosthom Jasmin Farrugia Ħeledi dwar kif 5 xhur ilu ħadet l-aħbar li l-qalb tat-tarbija tagħha waqfet ħabbat ta' 6 ġimgħat. Hija qalet li meta qasmet l-esperjenza tagħha fuq il-midja soċjali mijiet ta' persuni tkellmu magħha u relataw mal-istess esperjenza kera. Tennit li l-lif tal-miscarriage m'għandux ikun lussu imma dritt għax din is-sitwazzjoni iġġib diffikultajiet kbar. Qasmet l-esperjenza kifra tagħha wkoll Melanie Kelly li sfortunatament kellha twelet it-tarbija tagħha mejta. Itennit li dan il-miscarriage leave se jagħti l-ispazju lill-ġenituri biex jieħdu ħsieb lilhom infushom biex meta jmorru lura x-xogħol ikunu aktar produttivi. Dat ħossok. U iva miscarriage kif qisu jaddili u forsi fiżikament ikun naqra aħjar immur lura x-xogħol. Fiżika tgħaddi, però trauma emozjonali naħseb domt sentejn. Minix qed ngħid li dawk il-ġranet ħajaddilek kollox u ħatmur lura x-xogħol qisu qatt ma ġara xejn għax dawn l-affarijiet they take time. Però almenu ma tħoss dik il-pressjoni żejda li aħjar imur lura x-xogħol għax m'għandi xejn, speċjalment jekk tkun għaddejt minn miscarriage fejn fiżikament wara jumejn jgħaddilek.